Fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet skoprejna kif il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn kien ilu jaf li d-deal tal-bejgħ tal-isptarijiet mhux tajjeb u issa anke l-Prim Ministru Robert Abela spiċċa jgħid li għandu l-istess pożizzjoni ta' Chris Fearn fi kliem sempliċi, ammissjoni li fid-deal ta' Stewart hemm il-problemi. Il-pożizzjoni, il-mod kif il-Deputat Prim Ministru tkellem f'dawn l-aħħar jiem dwar il-kwistjoni ta' Stewart Healthcare u l-pożizzjoni tiegħu l-pożizzjoni tal-Gvern huma l-istess. Dan il-kliem stess jikkonferma li għandna Prim Ministru li jaf li hemm xi ħaġa ħażina fid-deal imma xorta għadu minn flusna iħallas miljuni lil Stewart Healthcare mhux talli hekk talli fl-aħħar ġimgħat iddeċida li jżid in-nefq għal dan id-deal b'20 miljun euro biex bekk għal deal ħażin se nkunu qed inħallsu 70 miljun fis-sena. Il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn ilu sa minn Awwissu tal-2019 jaf li d-deal tal-isptarijiet huwa wieħed ħażin. Dan kien konfermat mis-Sunday Times of Malta meta rrappurtat lill ministru tas-Saħħa tal-lum Chris Fearn u l-Ministru tas-Saħħa preċedenti Konrad Mizzi kellhom argument jaħraq dwar id-deals ma' Stewart. L-istess rapport indika li Fearn kien mar għand Joseph Muscat, il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien, u qallu li t-trattattivi li bdew isiru dak iż-żmien biex Stewart jingħataw aktar flus minn dan id-deal ma setgħux jibqgħu fis-seħħ. Fearn saħaq li kien għamilha ċara li ma kienx favur dan id-deal, iżda minkejja dan it-taħwit kollu kemm hu kif ukoll Robert Abela għadhom qed jimpalaw il-miljuni lil Stewart. Il-pożizzjoni, il-mod kif il-Deputat Prim Ministru tkellem f'dawn l-aħħar jiem dwar il-kwistjoni ta' Stewart Healthcare u l-pożizzjoni tiegħu l-pożizzjoni tal-Gvern huma l-istess. Dan kollu jikkonferma li Robert Abela u Chris Fearn ilhom jafu sa mill-2019 li qed ninsterqu u ħallew id-deal ta' 3 sptarijiet ma' Stewart Healthcare fis-seħħ. Intant biex il-borma tkompli titħawat fl-2019 ukoll il-Gvern kien ivvinta deal ieħor ma' Stewart din id-darba klawżola li tajt li jekk Stewart jitilqu mill-ftehim anke minn jeddhom il-Gvern Malti rrid iħallas 100 miljun euro. Il-ftehim li għamel Konrad Mizzi għamlu minn wara l-Gvern, minn wara dar il-Gvern. Għalli ma ftehim. Il-ftehim ma' Stewart jekk jaqal kontratt, jekk jaqal xi raġuni jaqal kontratt, il-Gvern irid iħallashom 100 miljun. Jiena l-ewwel darba li sirt naf dak il-ftehim kien wara li ġie firmat. Dan ifisser li Robert Abela sar jaf b'din l-aħħar klawsola fl-aħħar tal-2019 ftit ġimgħat qabel sar Prim Ministru u għalkemm jaf li hemm il-ħażin illum kważi sentejn fit-tmexxija tal-pajjiż għadu mingħajr soluzzjoni. Għar-rigward il-klawsola tal-100 miljun il-Gvern se jkun qed jagħmel dak kollu li huwa possibbli biex jekk naturalment Stewart tagħżel illi titlaq mill-konċessjoni, il-Gvern ħajamel dak kollu li huwa legalment possibbli biex jevita li jħallas dak l-ammont. U sa dan it-tant, il-Maltin u l-Awċin għadhom qed jinsterqu. Fl-aħħar jiem Bernard Gregg flimkien ma' Adrian Delija resqu protest ġudizzjarju li jżomm responsabbli lill Prim Ministru u l-membri kollha tal-Gvern tal-li qed jibqgħu ċassi quddiem din is-sitwazzjoni. Dan filwaqt li Adrian Delija ilu għal dawn l-aħħar snin b'kawża li għadha għaddejja fil-qrati biex dan id-deal jitwaqqaf minnu fih.